Konferenza tal-aħbarijiet mill-Gvern li ġiblek għajnejk wara id fejn smajna dikjerazzjonijiet mill-aktar surreali. Dan kollu juri l-Partit Laburista et jiex f'dinja oħra, e kif għalli fil-kawza li fetaħ il-Partit Nazjonalista kontra l-Avukat tal-Istat, ma kienx jimħares l-interessi tal-poplu. Dan e kif il-Ministru Jonathan Attart u Segretarju Parlamentari Andy id-deskrivew il-kawza tal-Partit Nazjonalista bħala perikoluza għal-iskontuma dak li et jamel et ikum taspalla ma' Tammin wieħed jifakkar li kien il-Partit Nazjonalista li ħat kontra il-gvern u stiward e kif id-dil fraudolenti ma sar lebda investiment fis settur tas saħħa mux tal-li tal-inser u 400 miljon mil-poplu malti -kollu. u kollu. Ija perikollu li -xak -kost li xakkost li jimmina -um li l-gvern il-kaptu l-oppozizjoni ġi literalment jaw um bil-interess nazjonali. Din il-kawza jaff li għati preġudika l-pozizjoni ta' Malta li l-gvern ilu min-april li għadda jiddefendi far-Britaċ internazjonali Dak li għet jamel il-kaptu l-oppozizjoni mija xejn għajr li jservi ta' spalla għal kawza ta' steward. Danet ikompli konferma kem il-gvern ta' Roberta Bela mandu lebda interes li ġi l-400 miljon euro li jistera il-poplu malti għawċi. Bil-ministru ġunetin attart għalif dan id-dil il-salva għwardja l interess nazjonali. Dinti kludi numru ta' doveri li retewetta, għetta. Inkluz xpassi għandhom jittieħdu biex jissalva l-interess nazjonali fi kwistjonijiet bħal dik inkluż marbuta mal-isptarijiet. Apparti minn hekk intqalu wkoll il tal l-appell ma tat lebda istruzzjoni biex l-awtoritajiet jieħdu azzjoni f'sentenza fejn d dikjarat li kien hemm kollużjoni bis-Segretarju Parlamentari NDL li prova jieħu l-mertu l-arbitraċ internazzjonali fetħu il gvern stess iżda kien steward li beda jieħu il-passi. Il-qorti tal-appell ma ebda autorizzazzjoni, ma ta ebda direzzjoni lill-Avukat tal-Istat sabiex imexxi b'xi azzjoni kontra fis Fissaga ta' vajtil u steward il-gvern għal darba darbten kim mistiden parteċipa fil-kawza izda f'kull stadju il-gvern ta' Roberta Bela fl-imkien ma' l ta' pajizna għat maħadu azzjoni fil konfront ta' steward għis an' għazġabu l-interess nazjonali l-ewel biex Malta għanna settur ta' s-saha li spiċa għarkub Intant il-kawza tal partit nazjonalista kontra l-avukat tal-istat se tibda t'instema stema minna l-itnejn il